Victor McKean ta' 62 sena huwa r-raġel li nstab mejjed imgeżwer f'Boros Suwed fl-appartament tiegħu f'Misraħ Dorel f'Santa Luċija nhar it-tlieta li għadda. Il-pulizija qalet li wara li ttieħdu t-testijiet tad-DNA tal-qraba ta' McKean u tqabblu mat-testijiet tad-DNA li ttieħdu mill-katavru, ġie kkonfermat li l-vittma li nqatel brutalment huwa Victor McKean. Il-pulizija ddejja bitfittxija l-aggressur jew l-aggressuri f'dan l-omiċidju. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu ma' dan l-istazzjon li l-pulizija tfittex Libjan li huwa meqjus bħala suspettat f'dan l-omiċidju. Il-Libjan kien jgħix ma' McKean fl-appartament tiegħu. Mill-awtopsja rriżulta li McKean inqatel wara li midfgat u għala daqqit f'rasu. Iżda l-pulizija qalet li dwar il-kawża tal-mewt għadhom qed isiru l-eżamijiet forensiċi mill-esperti mqabbdin mill-qorti. F'Awwissu tal-2017 McKean kien ħelisa ħafif wara li kien ġie attakkat b'sikkina u sofra ġrieħi gravi wara argument fl-appartament fejn instab maqtul nhar it-tlieta. Kienu l-ġirien li rrappurtaw lill-pulizija wara li bdiet ħirġa riħa tinten mill-appartament, bil-ġirien irrappurtaw ukoll li kienu ilhom madwar ġimgħa ma jarawh. It-tlieta wara nofsinhar il-pulizija daħlu fl-appartament u sabu l-katavru fi stat ta' dekompożizzjoni fil-kamra tal-banju f'xena mill-aktar makabra. F'April tal-2016 McKean kien tressaq il-qorti wara li kien sawwad binjama u qatel ferħ ta' qattus għax kien der mitluq. Huwa kien ġie arrestat wara li rema l-ferħ ta' qattus ta' 5 ġimgħat barra fit-triq. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar l-omiċidju qed jitmexxew mill-Ispettur Keith Arnaud, mejjun mill-Ispettur Hubert Cheney. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.